Il-messaġġ tal-politika barranija Maltija huwa li l-għan aħħari tkun li konna il-paċi, is-sigurtà u l-prosperità b'mod partikolari fir-reġjun tal-Mediterran. Għalhekk il-Gvern irid kontinwità ma' dak li diġà hemm. Dan qalu l-Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella meta l-ġimgħa filgħodu iltaqa' mal-Korp Diplomatiku akkreditat f'Malta. Matul din il-laqgħa l-Ministru Vella spjega l-viżjoni ta' gvern ġdid ta' kif se jkun qed jitratta l-affarijiet barranin. Dan il-Ministeru se jkun qed jiffoka aktar fuq relazzjonijiet iktar meqrib mal-pajjiżi mhux tal-Unjoni Ewropea u dan wara li gvern ġdid appunta lil deputat Prim Ministru Louis Grech bħala il-Ministru responsabbli għall-affarijiet Ewropew. Il-Ministru Vella qal li gvern ġdid qiegħed jaspira li jkollna Unjoni Ewropea aktar soċjali li tiddependi fuq tkabbir ekonomiku u l-ġustizzja. Żied jgħid li gvern ġdid mhux se jiddejjaq jkun kritiku mal-Unjoni Ewropea fosthom dwar is-solidarjetà u l-immigrazzjoni illegali. George Vella qal li l-gvern se jkun qed jara li r-relazzjonijiet mal-pajjiżi kollha jissaħħu bi sfida ewlenija iżda tkun il-Mediterran u dan wara r-rivoluzzjoni fid-dinja Arbija. Qal li din hija sfida kbira għal Malta għaliex Malta għandha d-dover illi tgħin lil dawn il-pajjiżi. Tkellem ukoll dwar kif pajjiżna huwa kommess illi jgħin fil-problemi li għadhom jippersistu fil-Palestina filwaqt li se jkompli jsegwi mill-viċin l-iżviluppi fis-Sirja. Tkellem dwar kif se jsaħħu relazzjonijiet bilaterali u multilaterali fosthom ma' pajjiżi bħaċ-Ċina, l-Istati Uniti, il-Brażil u r-Russja u kif se joħorġu aktar riżultati pożittivi mir-relazzjonijiet li hemm mal-pajjiżi tal-Commonwealth għaliex dawn jiftħu ħafna opportunitajiet għal Malta. Finalment qal li l-Gvern se jagħti importanza lil Maltin illi jgħixu barra minn Malta.